Il-Partit Nazzjonalista qed joffri pjan ta' tama li ħares fit-tul fosthom f'setturi bħal-enerġija, dan meta pajjiżna jitmexxa minn gvern ta' dlam kemm politikament kif ukoll issa fiżikament. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista fuq Net FM fejn fakkar kif l-enerġija kienet l-akbar wiegħda tal-Partit Laburista qabel ma kien elett fil-gvern u llum nafu li din kienet l-aktar ħaġa li falla fiha. Qegħdin noffru it-tama u s-serjetà li hemm bżonn. U għalhekk 4 xhur ilu ħriġna bil-pjan tagħna tal-enerġija illi juri biċ-ċar illi aħna għandna direzzjoni li ħatwassalna għal titjib fil-5 snin li ġejjin imma wkoll pjan fit-tul għal 10, 20 u kol 25 sena oħra. Bernard Grech qal li Roberta Bela qed imexxi gvern inkompetenti u li ma jippjanax għax fl-enerġija suppost kellu jantiċipa li fis-sajf ikun hemm talba akbar ta' provvista u għalhekk qal li gvern ġdid nazzjonalista mmexxi minnu se jkun qed jieħu ħsieb l-isfidi f'dan is-settur importanti. Mistoqsi minn Grazzella Tard Previ dwar il-biberija kbira li l-Ministru Edward Zammit Lewis għandu mal-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizia, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan m'għandux ikun. Bernard Grech tenna li Zammit Lewis m'għandux jibqa' Ministru għas se jibqa' mażra mon pajjiżna. Dan kif kull min ħares lejn Malta minn barra qed jara li l-gvern għadu ma tallem xejn. Dan għax ċar li kulħadd irid li pajjiżna imur lura għan-normal li fil-Partit Laburista u Roberta Bela. Min qed iħares minn barra minn Malta biex jaraw jekk tallimniex wara li morna fuq il-grey listing qed jgħid dawn ma talmux. Dawn ma nistgħux nafdawhom, mhux tab xejn il-Partit Laburista jista'ġeb meta jien ngħid il-gvern immexxi minni joħroġ lil Malta mill-grey listing fi żmien 3 xhur minn dun itilgħu fil-gvern? Għaliex aħna nistgħu, għaliex aħna rridu, għaliex aħna m'għandniex irbit, għaliex aħna għandna l-kredibilità. Dwar l-appell tal-eks mexxej Laburista u llum il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant biex issir elezzjoni bikrija għax kontu jispiċċa l-kliem dwar minnu skreditat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li b'elezzjoni bikrija ma jissolva xejn għax l-entitajiet internazzjonali xorta se jibqgħu jistennew li pajjiżna jaġixxi skont ir-rakkomandazzjonijiet li sarulu. Bernard Grech qal li l-grey listing ta' pajjiżna sfortunatament wassal ukoll għal tbassir ekonomiku negattiv minn Moody's u għalhekk sostna li gvern ġdid immexxi minnu jara li r-rating ta' pajjiżna jiddawwar għal wieħed pożittiv u li jesprimi fiduċja f'pajjiżna. Aħna l-prijorità hija Malta, aħna l-prijorità hija l-kredibilità tagħna, aħna l-prijorità tagħna hija l-poplu Malti u Awċi. U kull ġurnata li tgħaddi li Edward Zammit Lewis se jibqa' Ministru tal-Ġustizzja hija ġurnata moħħlija illi fiha Malta setet tagħmel pass il qudiem lejn il-lista l-bajda. Dwar il-ħidma ma taqta' xejn biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jiġġedded, Bernard Grech fakkar fl-impenn biex aktar persuni jersqu lejn il-partit ħalli dak kollu li suġġerew li mħalfin fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia ifittex jidħol fis-seħħ. Dan fil-waqt li naraw li dak li seħħ ma jerġa' jseħħ qatt aktar. U dwar il-pandemija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ħasra li min jorganizza l-attivitajiet kien imwiet li restrizzjonijiet se jitranġaw u laħqu bdew jinvestu biex fl-aħħar jiem baqgħu iddiżappuntati. Dan fil-waqt li rikonoxxa s-sagrifiċċji li ħafna għamlu u għadhom qed jagħmlu.